Wara li l-Ministru Mirjam Dalli ddikjarat li l-indiċi tal-prezzijiet jinsab taħt kontroll, issa kien imiss lill-Ministru tal-Finanzi Clyde Caruana li jipprova jiskuża l-fatt li l-għoli tal-ħajja spiċċat morsa għal familji Maltin u Għawċin, dan meta ġab ħafna skużi u spiċċa semma l-pandemija u saħansitra anki n-negozju tal-azzar. Affaċċjat bid-domandi ta' Net News jekk il-Gvernu se jindirizza l-problema serja tal-għoli tal-ħajja, Clyde Caruana għażel li jdur lejna b'mistoqsija minflok joffri soluzzjoni. Ma taħsibx li l-Gvern jista' jsolvi din il-problema? Tini mod, tini soluzzjoni kif taħseb il-Gvern. Insaqsi, inti parti mill-Gvern ġifier ma tax nisna l-wiġbek jien. Ma staqsi għal ħaddieħor mela. Clyde Caruana farfar ir-responsabilità fuq il-unions u l-korpi kostitwiti u qal li jekk għandhom xi soluzzjoni u lest li jiddiskuti magħhom. Forsi anke l-istess korpi kostitwiti li qajmu dal-argument. Nkun lest li nikkonsidrah ta' dak li jgħidu kif wieħed jista' jindirizza id-disruption. Għal aktar domandi ta' Net News, il-Ministru tal-Finanzi għalinna li l-sfida tal-għoli tal-ħajja hija waħda teknika u stqar li b'xi mod kulħadd iħossu maqrus mill-għoli tal-ħajja. Iwa, kulħadd iħossu l-qris tagħhom, imma ngħixu f'dinja bħal ħaddieħor u ċertu affarijiet biex jissolvew għandhom bżonn żmien. Iż-żieda kontinwa tal-għoli tal-ħajja taffettwa lil kulħadd mhux biss persuni li jaqalaw il-minimum wage u l-anzjani li jgħixu bil-pensjoni, iżda anke l-ħaddiema li l-pagi tagħhom huma anqas mill-medja Ewropea. Bil-Ministru Caruana mofra ebda soluzzjoni għal familji u l-ħaddiema. Statistika maħruġa fl-aħħar ġimgħat tikkonferma li l-prezzijiet tal-ikel f'Malta tul l-2020 kienu ta' 12.2% ola mill-medja tal-pajjiżi fl-Unjoni Ewropea.